F'diskors li għamel il-kap nazzjonalista Bernard Grech fid-Dar Ċentrali huwa qal li dak li għamel il-gvern ukollu gimmick. Li kollox huwa gimmick. F'diskors isteriku li għamel għallet jistenna budget kbir, iżda mbagħad kien negattiv fuq kollox. Bernard Grech qal li l-gvern qed jibgħat lin-nies jittalbu l-karità. Lilek jibgħatek tittallab għall-karità. Ma qatx lura milli jikkritika l-gvern għax ippubblika r-riżultat ta' studju dwar trasport tal-massa. Meta jaraw illi aħna qegħdin nimxu l-qoddim, qegħdin nikkomunikaw, qegħdin nuru illi għandna pjan, joħorġu karta minn ġolbut. Imbagħad infex jattakka l-kumpanija rinomata internazzjonali Arup. Għaliex dak it-taparsi studju. Anke għal fatt li l-pajjiż kien baqa' għaddej ukoll b'investiment infrastrutturali kbir kellu kritika Bernard Grech. Imma kien hemm ukoll infiq illi sar għal xejn. Intant il-kap tal-oppożizzjoni qal li s-surveys mhux juru kollox. Bħalna u eluf li qegħdin kwieti hawn maġġoranza silenzjuża illi se tagħti risposta dakinhar ġewwa l-kaxxa tal-vot. Qabel tkellem il-kap tkellmet Kristi De Bono li qalet li dan se jkun l-aħħar budget ta' Gvern Laburista filwaqt li n-nies li ġew l-istamperija Bernard Grech għallhom hekk ukoll. Nirringrazzjakom li minkejja il-maltemp illum ġejtu għaw ġewwa d-dar tagħna biħġarkom. Dak huwa in-nazzjonalist.